Skont ċifri li ħarġu mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO f'Lulju li għadda, l-impjiegi full-time f'pajjiżna żdiedu b'6.1% filwaqt li dawk part-time żdiedu bi kważi 7% meta mqabbel ma' Lulju tas-sena li għaddiet. Minn dawn iċ-ċifri ħareġ li fi żmien sena il-ħaddiema full-time żdiedu biżjed minn 14,500 persuna. F'Lulju kienu l-attivitajiet tas-servizzi tal-akkomodazzjoni u tal-ikel kif ukoll l-attivitajiet amministrattivi u ta' servizzi ta' appoġġ li kontribwew l-aktar għaż-żieda fl-impjiegi meta mqabbel ma' Lulju ta' sena qabel. L-NSO qal li l-impjiegi full-time fis-settur privat żdiedu b'aktar minn 14,000 persuna għal aktar minn 200,000 ħaddiem. L-impjiegi full-time fis-settur privat żdiedu b'146 biex laħqu ftit aktar minn 51,300 ħaddiem. Skont l-istess ċifri, in-numru ta' dawk li jaħdmu full-time ma' rashom żdiedu bi kważi 600 ruħ meta mqabbel ma' sena qabel, f'waqt li n-numru ta' dawk irreġistrati bħala impjegati żdied bi kważi 14,000. L-impjiegi full-time għall-irġiel u n-nisa żdiedu b'6.2% u 5.9% rispettivament fuq il-livelli ta' sena qabel.